L-istudju li sar mill-Caritas huwa turija ċara tal-bżonn li rridu nieħdu azzjoni biex nindirizzaw il-faqar u naraw li kulħadd ikollu aċċess għal bżonnijiet bażiċi. Hekk intqal fl-editorjal tal-Malta Today tal-Erba' illi tefa' dawl fuq l-istudju importanti ppreżentat din il-ġimgħa mill-Caritas fejn joħroġ b'mod ċar illi l-aktar li qed jiġu milquta huma l-anzjani. Dan meta fl-2020 basket b'affarijiet bażiċi għall-anzjani kien jiswa 280 euro fix-xahar u issa dan l-istess basket sar jiswa 350 euro. Il-Malta Today tajt illi ftit huwa ċans li s-sitwazzjoni tmur għall-aħjar, speċjalment għal dawk li diġà qed isibuha diffiċli ilaħqu mal-ħajja ta' kuljum u għalhekk hemm bżonn ta' soluzzjonijiet fit-tul. Fil-fema tal-editur apparti li hemm bżonn li titjieb il-minimum wage, il-Gvern għandu bżonn jara s-soluzzjonijiet li ħareġ bihom il-Caritas stess fosthom dawk li jissejħu no waste food apps u l-bżonn ta' aktar swieq tal-bdiewa madwar Malta fejn jinbih prodott lokali bnin u rħis. Il-Malta Today tajt ukoll li dawn l-istudji għandhom iservu ta' talima biex ma nkomplux nissagrifikaw aktar artijiet u ninvestu f'ikel naturali xi ħaġa li misnajlna nagħmlu. Intant l-editorjal tat-Times ukoll analizza din il-problema u saħaq li s-sezzjonijiet l-aktar vulnerabbli tas-soċjetà tagħna għandhom bżonn iktar support long term u għajnuna finanzjarja. Dan apparti li hemm bżonn ukoll tittieħed azzjoni biex il-faqar ma jimxix minn ġenerazzjoni għal oħra u għalhekk għandha tingħata aktar għajnuna li tfal f'riskju ta' faqar. Fuq kollox it-Times tispjega li biex inkisru ċ-ċiklu ġenerazzjonali tal-faqar neħtieġu liġijiet li jagħtu seta' liż-żgħażagħ biex jevitaw il-konsegwenzi ta' ikel mhux nutrittiv, id-diffikultajiet fit-tagħlim u fl-imġiba, il-ħiliet u l-aspirazzjonijiet baxxi u l-impjiegi pagi baxxi.